Raġel ta' 41 sena resident iż-Żejtun kellu jittieħed l-isptar Mater Dei għal kura wara li l-mutur li kien qed isuq intlaqat minn van. L-inċident seħħ l-ħabta tal-11-20 tal-ħadd filgħodu meta r-raġel kien qed isuq mutur tat-tip Suzuki fl-inħawi taċ-ċimiterju ta' Braxja. Kif ir-raġel kien ħireġ lejn triq l-Indipendenza u ntlaqat minn wara minn van tat-tip Fiat misjuq minn raġel ta' 45 sena minn Ħalaxra li kien sejjer fl-istess direzzjoni. Fil-post intalbet l-assistenza medika bis-sewwieq tal-mutur jittieħed l-isptar Mater Dei għal kura. Issejħu wkoll membri tal-Protezzjoni Ċivili biex ineħħu l-periklu minħabba ammont ta' żejt li xteret fit-triq. Il-Pulizija tad-Distrett ta' Għawdex qed tinvestiga sejba ta' madwar 10 kg ta' sustanza allegatament droga kannabis. Id-droga nstabet is-sibt wara nofsinhar max-xatt ta' bejn il-port tal-Imġar u l-bajja tax-Xatt l-Aħmar fejn Silem Għawdex. Kien għal-ħabta tal-4:15 li żewġ tirġiel waqt li kienu mixin ħdejn il-baħar innutaw diversi pakketti li qanqlulhom suspett. Minnu fih informaw lill-Pulizija ta' Għawdex li marru fuq il-post sabiex jinvestigaw din is-sejba. B'kollox instabu 83 blokka ta' droga mqasma f'16 il-pakkett li kollha kienu siġillati f'boros tal-plastik. F'kull pakkett kien hemm madwar 5 blokkok waqt li 3 blokkok oħra nstabu għalihom fuq ix-xtajta. Mhux esklus li l-pakketti bl-allegat droga telaw max-xatt mill-baħar bil-maltemp li ħakem l-Gżejjer Maltin. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat tal-Assa Monika Vella li ħatret diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta maġisterjali. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Tork ta' 31 sena residenti ta' Sliema qed jinżamm arrestat wara li ħebba l-Pulizija. Il-każ seħħ l-ħabta tas-sija tal-ħadd filgħodu fit-triq San George f'San Ġiljan meta sit ta' stabbiliment talab għall-assistenza tal-Pulizija hekk kif ir-raġel kien taħt l-influwenza tal-alkoħol u ma rridx joħroġ mill-istabbilment. Ir-raġel irreżista lill-Pulizija u saħansitra qabad lil kuntistabli minn onqu u prova jimbuttaħ. Fortunatament dan ma weġġax. Fl-istess waqt Brażiljana ta' 39 sena resident il-Gżira bdiet iżżomm lil kuntistabli minn wara. Ir-raġel kien arrestat u ttieħed l-Assa ta' San Ġiljan għal aktar stħarriġ u ma kkoperax mal-Pulizija u anke rrifjuta li identifika lilu nnifsu.